L-Ingilterra b'investiment kbir fejn ħatibni 20 power station ġodda il-koll jaħdmu bil-gass. Davey, il-Membru Parlamentari Ingliz responsabbli mill-klima u l-enerġija, ħabar dan l-investiment u fl-istess waqt qal li l-Gvern Ingliż ser ikompli investi wkoll f'dik li hija enerġija rinnovabbli. Davey qal li b'sistemi ta' enerġija rinnovabbli flimkien mal-użu ta' powerstations li jaħdmu bil-gass, l-Ingilterra kapaċi tilħaq il-miri tagħha bħala pajjiż fl-isfida li kull pajjiż għandu biex jindirizza il-problema tal-bdil fil-klima. Il-Gvern Ingliż qal li bl-20 power station ġdida li ser ikunu qegħdin jaħdmu bil-gass minn issa sas-sena 2030 l-Ingilterra ser iżżid mal-20,000 gigawatt f'dik li hija ġenerazzjoni ta' enerġija li jfisser 10 darbit aktar minn kemm kapaċi jiġġeneraw il-wind farms. Intant il-kumpanija Irlandiża ESB ħabbret li ser tinvesti f'power station li taħdem bil-gass barra l-belt ta' Manchester u li kapaċi tiġġenera 880 megawatt, ammont li jagħti biżżejjed enerġija lil madwar 1,000,000 dar.